Precedenti, ser in questo modo il voce ta Gio e la canzonetta ta Eric Clapton, Wonderful Tonight. Thank you.
komplementar nofsna li tajja pissa wasal il-ħinti għajuta għajn fejsa. Merħba Svetlana. U merħba l-telespettaturi tagħna illi bħalissa qegħdin isegwu din il-maratona ġbir ta' fondi. Ovvjament il-preżentaturi ta' qabilna wkoll ilhom itennu l-appell tagħhom Svetlana biex jagħtu id-donazzjoni kontinwament qegħdin jaraw in-numri fuq l-iskrin allura m'hemmx għalfejn qogħdu nirrepetuhom kontinwament, però huwa importanti illi llum iċċemplu biex tagħtu id-donazzjoni tagħkom briss il-Partit Laburista. F'xi ħin konna u barra u konna din nitkellmu anke ma' nies oħra li bħallum sena kienet l-elezzjoni ġenerali. Ħafna u ħafna memorji sbieħ, hux vera? Ħafna sbieħ, eżatt. Fil-fatt hemm minn hawnhekk ukoll nixtieq inħeġġeġ it-telespettaturi għal xillum il-maratona tal-lum hija daqsxejn differenza. Differenti. L-ispettaklu qed isir kollu barra. Jiġifieri nħeġġiġkom għand fadlilna sa tard il-lejla jekk intom se tkunu għaddejjin minn hawnhekk jew inkella pjanaw mal-familja tagħkom biex tiġu hawnhekk.